Fl-ewwel jum tas-sena eżistijaj il-Knisja tiċċelebra l-festa ta' Marija bħala Malla u mill-Paċi, waqt li fis-soċjetà ċivili aħna nfakru wkoll il-Jum Mondjali għall-Paċi. U daqstant f'din riflessjoni katekesi tagħna llum xtaqt nirrifletti ftit fuq din it-tema tal-paċi fil-ħajja tagħna. ċertament eżistijaj il-paċi hija xewqa aspirazzjoni li kull bniedem li jixtieq li jkollu. Min minna ma jixtieqx jgħix fil-paċi. Il-paċi eżistijaj li hija l-armonija sħiħa li l-bniedem jista' jkollu miegħu nnifsu mal-bnedmin ta' madwaru, mal-ħolqien u ma' Alla. Hija din il-paċi li kulħadd jixtieq u kulħadd jipprova jakkwista. Però xi drabi ninnotaw is-istijaj li il-paċi li aħna tant irridu, il-paċi li aħna tant nixtiequ, forsi mhux dejjem nafu kif aħna għandna nfittxuha, jew aħjar mhux dejjem nifhmu fejn għandna nfittxuha din il-paċi li aħna nixtiequ rridu. Inħarsu madwarna u nsibu tant konflitti fil-familji, konflitti fuq ix-xogħol. Ġlied u nuqqas ta' paċi fuq livell internazzjonali, fil-gwerer li nsibu. U naħsbu eżistijaj li daw kollha aħna nsolvuhom billi noqogħdu bil-qiegħda, nagħmlu dialogu, nitrattaw, niffirmaw il-karti, nieħdu deċiżjonijiet. Fir-realtà din tista' tkun it-triq il-qasira sabiex aħna nkunu nistgħu nsibu l-paċi, sabiex aħna nibnu dinja illi tgħix fil-paċi. Il-paċi li ma tiġix mill-bnedmin imma l-paċi li hija proposta mingħand Alla ma tuħux shortcuts, ma tuħux toroq qosra. Hija paċi illi tieħu toroq twal. Għaliex? Għax il-paċi li jipproponi Alla hija l-paċi li tiġi minn Alla imma li trid tgħaddi mill-qalb tal-bniedem. Mhux tgħaddi minn xi laqgħa, minn xi konferenza, minn xi trattat, trid tgħaddi mill-qalb tal-bniedem. Jiġifieri trid tgħaddi minn qalbek, jiġifieri trid tgħaddi minn qalbi. U l-qlub tagħna eżistijaj huma l-itwal triq biex ikun hawn il-paċi eżistijaj fuq din l-art. Għaliex biex il-paċi ta' Kristu verament tidħol fina u toħroġ minna u nħallu din il-paċi fl-oħrajn, ifisser li aħna rridu nitbidlu. Ifisser li aħna rridu nikkonvertu. Ħafna drabi aħna rridu l-paċi però ma rridux li nitbidlu. Irridu l-paċi billi jitbiddel ħaddieħor. Irridu l-paċi billi ħaddieħor jirranġa sitwazzjonijiet imma mhux billi nibdel jew inbiddel xi ħaġa jien jew xi ħaġa fija nnifsi. U din hija l-paċi però eżisti li tkun il-paċi vera, il-paċi li tibqa', il-paċi li jagħtina Alla fil-ħajja tagħna. Il-paċi li tibdel lili sabiex jiena mibdul insir strument ta' paċi f'idejn il-Mulej Ġesu, fil-Knisja u fid-dinja illum il-ġurnata. Mela jew nistaqsu ftit lil nfusna eżistijaj fil-bidu ta' din is-sena ġdida. Jekk aħna rridu nġibu l-paċi vera fil-qalb tagħna, jekk irridu nġibu l-paċi vera madwarna, jekk irridu verament naħdmu għall-paċi fid-dinja, lesti li nħarsu l-prezz li nitbidlu aħna. Lesti nħarsu l-prezz li seħħ konverżjoni ġewwa fina, għax il-bqija mhijiex paċi vera, il-bqija hija gidba li nippruvaw nagħmlu. Il-paċi hija frott tal-konverżjoni tiegħek, hija frott tal-konverżjoni tiegħi. Din il-paċi eżistijaj, San Pawli dinna li hija Kristu f'ħajjitna. Kristu il-paċi tagħna, hekk jgħidilna San Pawl fl-ittra lill-Efesin. U li minna tnejn mifrudin kif konna, għamil minna poplu wieħed, kemm il-Lud kemm il-pagani, kisser il-ħajt li kien jifridna. Hekk dan il-klim ta' Pawlu eżistijaj kemm nistgħu anke aħna napplikawh fil-ħajja tagħna, fil-familji tagħna. Jekk inti bdej din is-sena mifrut minn mommok u missierek, jekk inti bdej din is-sena mifrut minn maħutek minħabba l-wirt, jekk inti bdej din is-sena mifrut minn sħabek minħabba inġustizzja li saritlek fuq ix-xogħol, promotion li suppost ħadtu ma ħadtix,
xi ħadd iġġagbinak fuq il-post tax-xogħol, xi ħadd li daħaq bik. Jekk inti m'intix fil-paċi mar-raġel mal-mara tiegħek, jekk bdej din is-sena f'adulterju, jekk bdej din is-sena mhux f'ċirkustanza skont il-qalb ta' Alla. Il-mulej illum qed jagħtik tama. Jista' jagħtik il-paċi vera jekk int taċċetta lilu bħala l-paċi tiegħek fil-qalb tiegħek fil-ħajja tiegħek. Li taċċettah ifisser li waqt li tirrikonoxxi l-imħabba tiegħu lejk inti twieġeb għaliha mhux b'xi sentiment imma bil-bidla tal-qalb tiegħek u bil-bidla tal-ħajja tiegħek. Din hija l-paċi vera eżistijaj. Milux aħna da kif iċċelebrajna l-miliet, milux għadna kif għamilna l-festi, ċelebrajna xrobna. Pero fil-verità sibna l-paċi. Il-miliet li ngħidulu li hu l-festa tal-paċi, imma sibna l-paċi vera. U jekk int tgħid li sibt il-paċi vera, vera sibt il-paċi vera, għaliex kif jista' jkollok il-paċi vera meta inti tibqa' indifferenti lejn il-problemi soċjali li għandna madwarna. Kif tista' tgħid li inti għandek il-paċi vera jekk inti il-ġara fit-triq tiegħek hija mara huwa raġel anzjana waħedhom u ħadd ma jmur jarhom u int li int nisrani trid il-paċi mingħajr ma tmur tagħmel dan il-ġest ta' karità li jibni l-paċi fit-triq tiegħek. Kif nistgħu eżistijaj aħna irridu l-paċi imma mbagħad quddiem diffikultajiet illi persuni li aħna nħabtu magħhom wiċċhom jkunu tgħaddu minnhom aħna nagħlqu għajnejna ismu qed jiġri xejn. Kif jista' ngħidu aħna nsara irdu nkunu strumenti ta' din il-paċi li ġabilna Ġesu meta min qiegħed fil-poter min għandu l-awtorità u jista' jagħmel xi ħaġa tal-inqas jitkellem u jalqaħalqu ma jitkellimx u wisq iktar ma jagħmel xejn meta fil-kompetenza tiegħu li jagħmel xi ħaġa quddiem inġustizzi illi nkunu għaddejjin minnhom, quddiem realtajiet oġġettivi strutturi ta' dnub, quddiem ċirkustanzi illi jkunu jiddependu minn min imexxi, kemm internament fil-Knisja, kemm ukoll fil-politika u s-soċjetà ċivili. Kif jista' jkun insistijaj aħna ngħidu li rridu u qegħdin nibnu is-saltna ta' Kristu fuq din l-art bil-paċi li ġabilna meta mbagħad aħna eżistijaj il-paċi rridu nħossu xi ħaġa aħna imma ma rridux naħdmu li jkun hawn il-paċi bejnietna, il-paċi fil-Knisja, il-paċi fis-soċjetà tagħna. Din il-paċi eżistijaj għaliex hija persuna li meta nilqawha li huwa Ġesu imbagħad tiġi fil-qalb tagħna u fil-ħajja tagħna għax huwa persuna l-paċi tagħna u l-mulej allura għandu Omm. U din hija Ommna Marija. Bir-raġun u biżbuħija kollha il-Knisja tiċċelebra l-festa ta' Marija u Malla u Marija il-paċi. Marija li hija s-sultana tal-paċi. Għaliex hekk huwa Kristu eżistijaj li hu l-paċi vera tagħna mfejn jisalta nu salta lill-paċi Marija fejn hemm mija hemm Ġesu u allura hemm il-paċi bir-raġun kollu insejħula is-sultana tal-paċi. U wieħed mill-istrumenti ta' sbieħ eżistijaj kif il-Madonna tkun is-sultana tal-paċi fi żminijietna hija permezz tat-talba tar-Rużarju. Tant illi l-Madonna pereżempju fid-deliet tagħha ġewwa Fatima mhux biss anke f'deliet oħrajn, hekk il-Madonna tinsisti ħafna sabiex aħna nitolbu r-Rużarju bħala talba l-paċi fid-dinja. Min qalbi nixtieq nagħmel appell imħeġġeġ u mqanqal in-nies ta' redi tajba kollha. Ejjew nagħtu widen għas-sejħat tal-Madonna fid-deliet tagħha. Ejjew nitolbu Rużarju bl-intenzjoni li nitolbu għal paċi eżistijaj. Il-Papa Ġwanni Pawlu II fl-ittra li kien kitbinna fuq Rużarju fl-2003, Rużarju Virginis Marija, ir-Rużarju tal-Verġna Marija, hemmhekk hu kien insista ħafna il-bżonn illi nitolbu Rużarju bħala talba l-paċi. U hemmhekk għalinna li żminijiet li aħna qegħdin ngħixu fihom u speċjali wara l-attakk terroristiku ta' 11 ta' Settembru tal-2001 għalinna illi dawn iż-żminijiet hija b'intervent biss minn fuq. B'intervent biss minn fuq. Li d-dinja tista' terġa' toħruh. Dan l-intervent minn fuq li Ġwanni Pawlu II eżistih kienet jitlob għalih
kien qed jistenna li l-Mulej Ġesu jidħol mill-ġdid fl-istorja tad-dinja fi żminijiet diffiċli u mqalba li qegħdin ngħixu fihom permezz tal-Madonna biex ikollna l-paċi vera. Nixtieq li aħna nemmnu eżisti dak li għatilna l-Madonna ġewwa Fatima, dak li Marija tgħidilna fid-deret tagħha, illi verament ir-rużarju jġib il-paċi. Mhux ir-rużarju b'mod maġiku, imma ir-rużarju għaliex fih il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Il-Papa Giovanni Paolo II fil-littra tal-Rużarju li semmejt propju hekk jibdija li t-talba tal-Rużarju ġiet imsawra mill-Ispirtu Santu bħala don l-Knisja. U allura eżisti il-frott tal-Ispirtu Santu kif jellimna San Pawl fl-ittra tiegħu il-Galatin kapitlu 5 verus 21-22, il-paċi hija waħda mill-frott tal-Ispirtu.